L-MDA twissil il-Gvern u l-awtoritajiet konċernati li mhux se tittollera iktar dilettantiżmu u nies inkompetenti li jkomplu jagħmlu ħsara lir reputazzjoni ta' industrija sieħa u li jikkawżaw frustrazzjoni u rabja ġustifikata f'pajjiżna. Dan intqal fi stqarrija mill-Assoċjazzjoni tal-Iżviluppaturi Maltin wara li jemilu ġiet ippubblikata l-inkjesta maġisterjali dwar il-mewt ta' Jean Paul Sofia. L-MDA fakret illi ilha snin tistinka biex iġġib taħriġ xieraq professjonali u reġim serju ta' liċenzjar mhux biss għall-iżviluppaturi u l-kontratturi iżda wkoll għal dawk li qiegħdu l-madum min jinstalla l-aperturi u kull tip ta' operaturi li jaħdmu f'dan il-qasam. L-MDA qalet li dawn għandhom ikunu rikonoxxuti wkoll mill-istat u dilettanti kollha li ma jridux jaġġornaw il-prattiċi tax-xogħol tagħhom għaż-żminijiet tal-lum. Għandhom jitwaqfu darban dejjem. Fl-isqarrija l-assoċjazzjoni qalet li jitċekkja l-applikazzjonijiet kollha ta' sħubija b'mod serju u ma taċċettax li kulħadd bla doċ, speċjalment dawk li jsostnu li saru żviluppaturi mill-lum għal-għada. Dan fil-mod li tingħata priorità assoluta lil dawk kollha ta' rida tajba biex jaraw li din l-industrija tilqa' l-isfidi kollha meħtieġa li jitnaqqas kemm il-periklu kif ukoll l-inkonvenjent għal nies li għandhom kull dritt li jgħixu ħajja tranquilla. L-MDA insistiet li l-Gvern irid jara minn hemm wara kull proġett u li l-kontratturi jkollhom in-nies kompetenti kollha meħtieġa fuq il-post. Dan irid isir anke jekk huma konxji li r-riżultat ta' dawn il-prattiċi l-ammont ta' żvilupp li qed isir bħalissa jista' jonqos.